Il-font tal-La Valette Funds sikaf kellu tnaqqis fil-valur ta' 14% fuq is-sena ta' qabel, ekwivalenti għal 62 miljun lira sterlina. Fl-aħħar sena l-MFSA sabet numru ta' irregolaritajiet fil-mod ta' kif tmexxa dan il-fond u f'aktar minn okkażjoni waħda immultat il-Valletta Fund Management. Madankollu l-Bord tad-Diretturi li taħtu saru dawn l-irregolaritajiet kollha preżentaw ruhom biex jerġgħu jinħatru, għajr għall-Direttur wieħed li miet u għal John C. Ripart li rriżenja wara li l-MFSA sabet li għamel użu minn informazzjoni konfidenzjali u ġibet il-flus mill-fond biex ma jitlifx mill-investiment, kontrarju għal dak li ġralhom azzjonisti oħra. Fisem l-investituri Paul Bonello mill-Finko staqsa l-chairman tal-La Valette Funds Salvino Buzuttil l-unika direttur indipendenti li fadal fuq il-bord jekk hux seħu passi legali kontra l-BOV u la Valette Multi Manager Property Fund biex jiġu salvagwardjati l-interessi tal-investituri. Liema mistoqsija u oħrajn li saru baqgħu jew mhux imwieġba jew mingħajr risposta sodisfaċenti. Fil-laqgħa spjegaw l-interventi ta' investituri rrabjati għal mod kif ġew trattati mill-BOV u li kienu kostretti jaċċettaw l-offerta li ddeskrivew bħala miżera mingħand il-bank. Uħut minn dawk preżenti qablu l-atteġġament tal-Bord tad-Diretturi tal-La Valette Funds ma' dak tal-Kaptan fit-traċedja tal-Kosta Concordia. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll l-eks-Ministru Nazzjonalista Michael Falzon li jesprima d-dizzappunt għal dak li ġara u staqsa jekk sar hiċċ investigazzjoni interna bil-Bord tal-Operat ta' dan il-fond. Għalkemm l-azzjonisti preżenti fis-sala votaw kontra tliet mozzjonijiet imresqa dawn xorta ddew għaliex il-maġġoranza tal-isħma jinsabu f'idejn il-bank.